Ekku wasalna għall-aħħar parti tal-programm tagħna. Kumplimenti jisna għandna l-aħħar nofsija flimkien u minn programm mal-ieħor qed inlaqgħukom ma' parteċipanti li se jkunu qegħdin jieħdu sem fl-edizzjoni li jmiss tal-Festival Lanja tal-Poplu. Merħba lilkom. Tajjeb, mija għandi hawnhekk lil Jody Zerafa Hacken Label. Tajjeb, yes, għattu tajjeb. Għaxem biex najdilkom sigrid sewa qabel konna unerat li ħanaqraħ kun jom u ħajlek u xat najdu tajjeb, għax partikolarissimu. U ħajkantaw bħala duet għanna lil Graziella u Kirsten Mifsuċ Kembrivella. Tajjeb għattu kol? Iva, tajjeb. Tajjeb, okej. Fih il-xol taqrom daw l-ismijiet, tajjeb. Mela. Mela, Jody, ħanibdew daqsxejn minnek. Inti għara xet najtsew, Maltija Kanadiza u xfera u tifforma parti minn duo band li jismu Jody and Ian. Ian, tajdinna xaġa zaħira? Ian ir-raġel tiegħi. Edin acoustic duo, u ġiviri indoqqu daqxej minn kollox, pero il-linja tagħna hija iktar fuq acoustic rock, daqxej blues rock, xiftit żgħira country, some slight influences. Il-diska kitibha Ian din. Stess li jisima għal xejn u x'tassi. Iva. U din hija l-ewwel darba tiegħek li qed tipparteċipa f'kompetizzjoni. Iva. Mhux biss fl-Anja tal-Poplu. Din l-ewwel esperjenza tiegħek kompetittiva. Iva. Nawguralek. Dan huwa festival. Graziella dina tieni darba tiegħek hux vera li qed tuħu sehem. Iva. Allura dak naħseb li ħanajt nimmaġina li taqbel miegħu. Huwa festival fejn l-element kompetittiv mhux ma jkunx hemm, imma ma jkunx hemm dik il-pressure bħal kompetizzjoni tu festival oħrajn. Ġifri vera hekk tuħu pjaċir intu tuħu sem fih. Tgawdi ħafna. Le, hija kompetizzjoni sabiħa li tuħu gost fiha, mhux tagħmilha. Tajjeb. Il-kanzunetta tiegħek Graziella u Kirsten jisimha Xaru Kaza. Xaru Kaza. Kitbatet jemmi kollha f'Xaru Kaza u Priscilla Giordano f'Sajla. X'tajduli mel inti t-tieni darba li qed tipparteċipa fil-waqt li inti Kirsten din hija l-ewwel darba. L-ewwel darba. Ġibditek magħha. Iva. Ġvera. Jew inti rid tgħodni miegħek. Kollu beda mit-tiċ. Kaxkartu. Kaxkartu jgħid il-Malti. Kollu beda mit-tiċ tagħna x'aħna fit-tiċ iddeċidejna li għal-mistednin nagħmlu kanzunetta bejnietna li ħadd ma kien jaf biha. Ġifieri di kienet bejnietkom l Kulħadd immaġina li ħankanta, imma ma ħasbux li ħajkantaw ukoll. Għaliex ma ħasbux li ħadkanta? Għaxu ma jkanta. Ma kantajt. Le. Mela din l-ewwel esperjenza tiegħek mhux biss fil-festival imma bħala kantant apparti fit-tiċ. Eżatt. Tara, proset. Proset, vera tnieħu pjaċir. Xi ħaġa malajr fuq il-kanzunetta tiegħek Jody u mbagħad fuq tagħkom tajjeb Graziella u Kirsten u ngħaddu għall-logħba li għandna preparata likom. U mbagħad naturalment nisimgħu il-kanzunetti tagħkom ukoll tajjeb. X'tgħidilna Jody fuq is-silta għal xejn? Mela, għal xejn hija rakkont bażikament fuq il-kontrast bejn il-ħajja sempliċi tal-modi għal-ħajja moderna tal-lum. Li nsibuna fija palissa li ħafna binjoli, ħafna torrijiet, ħafna mdaw l-affarijiet, insomma. U stil ta' mużika? Hija ballad. Tajjeb. U inkwantu ta'kom, il-Xaru Kaza. Xaru Kaza. Mela, il-kanzunetta tagħna tista' tgħid tiġbed ftit saqajn il-poplu Malti. Hekk titkellem dwar li minħabba li aħna gżira żgħira, moħħna dejjem f'xulxin. U lex inti tajt, u tfeġa, tgħid ukoll fuq dak kollu li da żminijiet sar jgħaddi kollox, però mbagħad tgħid ukoll li wasal iż-żmien naħseb li nerġgħu mmorru għall-eruq tagħna, l-eruq antik tagħna, l-ħajja Maltija l-antika tagħna. Proset. Bħala stil ta' mużika? Jien iktar insejħla mużika
ferriħija jekk li ġelek minn ma trid hekk titbissem, anke jekk ma tismax, jekk ma tagħtix kas il-kliem ukoll biżejjed biex tismaħħa u tuħu gost. Proset. Dan il-festival qed issemmu t-temi tal-kanzonetti tagħkom jagħti lok li tikteb fuq daw iċ-ċertu topics u ġvera li festival soħra forsi ma jkunx il-lok li tiktibhom. Mhux taħseb. Tajjeb, mela, mid-diskors ngħaddu issa għall-logħob. Tajjeb, issa il-parteċipanti li kienu hawn qabilkom diġà għamluha sabuha ftit diffiċli, tajjeb. Jiena ħanibda. Qed tagħmilli ħafna kuraġġ. Lanqas xejra, vera sempliċi. Mela minn hawn ftit ieħor ħataraw raddina bin-numri mill-1 sal-14. Tibda ddur, tajjeb, u intom tidu tajdu la tieqaf. Issa jħat jaqaf fuq xi numru u ma dak in-numru hemm mistoqsija abbinata. Tajjeb, il-kantanti taqbilkom għattilhom issa skont kif tmorru f'daw il-mistoqsijiet, ikunu jgħoddu mal-punti tal-finali. Mhux il-każ, okej? U iva tibda inti, Jody xi tajt? Tajjeb, mela naraw ir-raddina. X'in tibda ddur, f'xi ħin tista' tgħidi la tieqaf. Ibda dur, daqshekk. Aha. Il-numru 12 ara ġejja. Għażel avventura minn dawn. Bungee jumping, skydiving, titla fuq il-muntanja Kilimanjaro. Skydiving, xi raġuni partikolari? Għax nitla fuq Kilimanjaro taqtali qalbi għax smajt li tweġġa ħafna u ġiħtara, sorry. Nibza naqra minna. Allura skydiving xi ħaġa li la tinteressa. Sewwa tajjeb. Nawguralek, raddina. Għandna 5 minuti sewwa f'din logħba għaddejjin tajjeb. Titwaqqafa, Jody. Ejjena nerġa' sorry. Iva f'idejk, il-logħba kollha tiegħek. Skużanek ma kontx ċara fil-bidu tajjeb nuħu tort. Pajjiż li qatt ma żort u tixtieq iżżur. South Africa. U raġuni? Tinteressani ħafna, l-annimali, l-kultura, xejn minn kollu. Ħaġa kompletament scenery differenti. Proset, South Africa, interessanti. Oħra raddina numru ieħor. Jiena xejn. Iva anti għalissa. Kollha f'idejk. Iqaf. Dan ħareġ in-numru 12 għażiltilna l-skydiving. Kont ngħidlek. Waqqaf arġa'. Iqaf. In-numru 9. L-isbaħ vaganza li kellek f'ħajtek. Kombinazzjoni l-lum rajt memorja tagħha. Xi pjaċir. U din kienet fejn? Morna Venezia, u mbagħad morna cruise jiena u r-raġel tiegħi. Xi ġmiel. U kien rigal minn għand il-familja, ġifieri iktar u iktar hekk apprezzajnih. Xi pjaċir. Proset, romantika u Iva, kellha naqra minn kollox hekk, perfetta. Proset. Nerġaw, numru ieħor għar-raddina tagħna għandna ftit inqas minn 3 minuti. In-numru 7. L-aktar mument imbarazzanti f'ħajtek. L-ħwa. Issekkux fuq il-palk, jekkux id-dar, x-xogħol. Daqs kemm hemm. Iva? Jiena għandi naqra karattru nħobb nidħol għalihom l-affarijiet ġifieri. U waħda minnhom? Mamma mia, ma tistax tiġi waħda f'moħħi. Tibża. Mela. Isa. Imbarazzanti. Palissa tinħossni imbarazzata. Titnaqbżu naqra jekk tiftakar għajdilna. Tajjeb, mela xej raddina jekk joġbok. Dawrilna l-aħħar 2 minuti. In-numru 4. Li maqu l-aktar ġeneru mużikali li tisma' minn dawn imma? Klassika, ġeneru klassiku, ir-rock jew jazz? Rock. Ir-rock. Easy peasy kienet. Il-moment imbarazzanti ma ġiex moħħok għaddu le. Ma jimpurtax, sakemm ma dekaw jiġi f'moħħok għajdinna, tajjeb. Numru ieħor. Iqaf. In-numru 5. X'ti preferi, Jody? Tiekol jew issajjar?
Nikolu. Nikolu, mela, ek laħjar. Nħobb insajjar imma. Il-lest sabiħu. Il-lest Kemmu komdu, ek sibu lest ma ġejjem ċittam. Kultant ikun lest, taw kol. Mela. Inkomplu, numru ieħor, għaxin kella nħodlok mill-ħin, mustir. Il-numru 11. Kemm il-darba għamilt it-test tas-sewqan biex għaddejt? Darba. Kolla kontu bravi, sissa, kolla. Aħjar ma natix it-tweġiba tija, jalli għaddi, għax mux sabiħa fejta. Isma, mit-teorija ma d-dejċ ma l-ewel bumbat. Onesta mela. Iva, teorija għamiltu 3 darbiet, dik hija imbarazzanti ħa. Sewa, fej mbagħad is-sewqan il-prattiku kon tajba. Iva, mbagħad fil-prattiku għarrejt. Daqsik, għaddejt flying colors. L-aħħar naħseb waħda rad, l-aħħar 30 sekonda, kważi. Il-numru 10. Mela, fuq il-pajjiż di wkoll imma pajjiż li qatt ma żortu tixtieq iżżur. Pajjiż li qatt ma żort. U da semmejnieħu South Africa. Raddini sisa numru ieħor għandek raġun ħarġet dik. Iqaf. Is-7-1. Anka da tal-imbarazzanti, isa l-aħħar 7 sekondi. Il-numru 11. Da u kol ħarġet, jisa, ejja ħanaraw. Skadinna l-ħin, 8, uja ħelwa di, malaj. Għazel pillola minn daw, mux jena tintijom l daw. Tikolu ma teħxin qatt. Jo tgħix għal dejjem, jew li tkun tafx qed jaħseb fuqek ta' ma' ġembek. L-ewwel waħda. Kemmi tajba jaħassa, easy peasy. Mela, Jody, ħadd pjaċir nagħmel din logħba miegħek issa. Ħanistiednek tippreżentanna il-kanzunetta tiegħek ħalli anke telespettaturi jisimgħu għall-ewwel darba. Tajjeb, sinjuri din għalikom hija Jody. Jistenniħ pal-qad fejn u fejn se tamma.
mixxejn għal xejn, tlifna triq minn hawn fejn. Midrabba tra mixxejn għal xejn, tlifna triq minn hawn fejn. Mid-dawl għadna mixxejn għal xejn, tlifna triq minn hawn fejn. Grazzi hemmhekk il-Jody u jiena ħankompli maż-żewġ parteċipanti l-oħra li għandi mistednin illum, Graziella u Kirsten, u magħkom ukoll ħanagħmel il-logħba kif għamilt ma' Jody tajjeb. Issintom naf li żewġ għalliema. Tajjeb, tħossuh il-pressure meta issa ħansaqsikom il-mistoqsijiet taf kif, tajjeb, min jaf issa nispera li mmur tajjeb ħabba l-istudenti tjarawni u hekk. L-istudenti tiegħi huma naqażar. U mela mhux ħajatu każ. Kinder one. U le, tgħaddija mela. Isni mat xej tajjeb, isni mat xej. Mela ratila raddina ħnuħduha interns. Tajjeb, daqqa Graziella u daqqa Kirsten. Tlaqna raddina ra minn minnkom se jibda. Il-numru 8. Tal-pinnola li għalaqt eżatt ma Jody bija di. Faċli naħseb għalik. Għażel, għax jiena wkoll l-istess kikun għażel pillola minn dawn tikollu ma teħxin qatt, tgħix għal dejjem, jew li tkun tafx qed jaħseb fuqek ta' ma ġembek. Ngħix għal dejjem. Tgħix għal dejjem, qed tara differenti jara minn sissa li saqsejta. Proset, okej, mistoqsija għalik Kirsten, tgħix għal dejjem, interessanti. Jaqaf. Iva, jaqaf għalinna il-numru 8 l-istess mistoqsija ħana mililek ta' ħana repetija. Mela għażel pillola minn dawn. A. Tikolu ma teħxin qatt, jew tgħix għal dejjem, jew li tkun tafx qed jaħseb fuqek ta' ma ġembek. Nikol ma nixxin qatt. Sewwa jien għal dik immur żgur. Għal dik, mela pillola l-waħda u pillola l-ieħor. Tlaqna numru ieħor raddina. Iqaf. In-numru 5. X'tippreferi? Tikol jew issajjar? Jiena ma nsajjarx ir-raġel li sajjar, sew niekol. Kemm inti fortunat, imma l-platt inti taħsilhom imbagħad. Ġili jaħsilhom ukoll ta'. Werti teda, Kirsten, vera werti. Jiena ma nsajjarx. Pinsajjar ħafna. Imma għax ma tafx, jew għax peress li jaf isajjar u taf kif. Ma nafx insajjar, u level għandi, ma nafx insajjar. Tara. Tibża xeq proset allura laqwa li jkun hemm bilanċ fil-ħajja u x'vera. Tajjeb, numru ieħor. Jaqaf. U numru 13. Li kellek tbiddel xi ħaġa fik innifsek. Xi tbiddel, Kirsten? Il-hay fever. Ma tikbattikata, Il-ħin kedda. kollu. Ħafna. Istaġuni kollha ġifieri. Sena sħiħa. Mamma mija, għandek raġun mela. Għandek raġun, jalla jkollok iċ-ċans li tbiddila tajjeb, ikollok l-opportunità. Graziella, numru ieħor għalik fil-waqt li baqanna l-aħħar 3 minuti. Iqaf. In-numru 5 ġaħareġ nerġgħu ndawruha tajjeb Graziella. Iqaf. In-numru 11. Kemm il-darba għamilt it-test tas-sewqan biex għaddejt? Ma nsuqx. Bis-serjetà. Le. Waħda mill-ftit mela li ma Pero- toħloqx traffiku fit-toroq Mux tagħna. qatt ma tlajt, ġili mort nitalem u bad kont waqaft qatt ma ġejt komplejt. Imma qatt ma Tlajt tlajt. qalbek imma jew. Le, meta kienu jisiru l-lezzjonijiet ma kienux komdi għalija, rittom ħinijiet oħra. Fimtek. U bad kont waqaft u wisni. Mela b'xi mod jew ieħor tinqedam ma sewwa. Iva, U le, xek. meta nsaqsih biex wassalni ximkien qatt ma qalli. Ma jaqlalekx qalbek ngħidu bil-Malti aħna. Proset, grazzi Kirsten, vera werti te. Is-sajjar, is-suq. Mamma mija, proset. Numru ieħor raddina. Baqgħna Ija. 2 minuti u ftit. In-numru 9. L-isbaħ vaganza li kellek f'ħajtek, Kirsten. Dubai. Ah, Il-honeymoon, marna Dubai u. xlaqtek l-aktar minn dal-pajjiż? Fimni, kien hemm ħafna affarijiet tagħmel fil-verità hemmhekk. Ħafna affarijiet. sinjur, ħafna, ġvera. ħafna. Però naħseb is-serjetà tal-post kienet xi ħaġa li qatt ma rajtha f'postijiet fejn sifirt. Kienet ħafna s-serjetà tal-post. Id-disciplina, Ħafna d-disciplina. l-indafa. Ħafna. Mhux vera. U l-kunċett futuristiku mhux vera, Iva, huwa ħafna. meravilja. Proset. Ok, Ali, Graziella. Iqaf. 11.
Lesta oħra, jekk jogħġbok, tas-sewqan kienet di. Iqaf. Ħobb toħroġ ċara din numru 11. In-numru 9, issa tiegħek. L-isbaħ vaganza li kellek f'ħajtek. L-istess, Dubai. U għall-istess raġunijiet jew għandek raġunijiet vari? Marna snorkeling ma' sharks u it was amazing. Jien għamilta ħabba fih iktar. So, rabbejt il-gazz u għatħana mila. Kontu f'gaġġa ma jolik beri? Le, dak kien akwarium kbir, kien hemm xi 35,000 speċi. U jiena mort biex nara l-stingrays u mort biex jara sharks, so tajna xewqitna tnejn aħna. Wow, proset. Once in a lifetime naħseb u ġver esperjenza bħal di. Proset, taħsabih li tkun avventurus fil-ħajja u l-ħajja mamula biex tgħixha. Nofs minuta, l-aħħar mistoqsijana probabbli għalik, Kirsten, naraw. Skont kemm indumu fuqha. U l-qasjex, ti preferi tikol jo sajjar? Jiena nsajjar. Is-sajjar. Antuħ oħra ġi kienet naqra u ġvera. Konna nafu li ħaj sajjar. Għara ġejja, Kirsten. In-numru 10. Pajjiż li qatt ma żurt u tixtieq iżżur d-darba. Mela, mhux fis-sitwazzjoni qegħdin bħalissa żgur, però minn dejjem xtaqt imur ir-Russja. Naturalment għas-sitwazzjoni ovvja u ġvera li qed issemmi, imma pajjiż meraviljuż. Minn dejjem xtaqt imur. M'għandux jaqsam ma' Dubai li semmejtu intom. Il-kultura, il-postijiet, l-istorja li hemm. Jalla, jekk Alla jrid din l-istorja li għaddejja tieqa fuq ġvera jkun hemm l-opportunità li nkomplu ngawdu daw il-pajjiżi, ovvjament in-nies tal-lokal u ġvera jgħixu il-ħajja li jimmeritom jgħixu huma u l-pajjiżi l-oħrajn. Mela, wasal il-ħin biex nisimgħu il-kanzunetta tagħkom. Grazzi ħafna ħadd pjaċir nilgħab il-logħba magħkom ukoll, sinjuri, issa wasal il-ħin biex tgawdu u segwu il-kanzunetta ta' Graziella u Kirsten. ħarġet ila minn Eġizzjan. Pawlu tela mid-dar ħalla l-martu biex intefa ma' sakristan. Saru kaza daħalna l-kannabis, l-użu taħħaġ legalizzat. Ara veru qed nimxu mal-moda, sirna poplu mill-aktar sfrattat. Viva seksikli għalih nibdu l-ewwel, s-suwaba malajr nippuntaw. Il-għajiet ma l-rieħ kif indawru, tal-kull xogħol tal-essi nifintaw. Ħafna jara jitravu ġojnu, ġaħan dejjem ferħanu rebbieħ. Mhux li kien fleru tagħna niftakru, kien ix-xieħ tajjeb li nżommu fih. Nafu li ħadd ma jistalina, farka tikkat fil-Mediterran. Lum il-tajjeb kif nerġgħu niskopru, bekk inkunu għamilna gwadan. Kaza voj tal-knejjes, il-poplu tana se jsir musulman. Jekord najt take away minn fuq mobile wara l-bib, iġibulek indjan. Kaza s-sabqan ġewa toro, ħatmu jobdi liċken sinjal biex inħalsu il-post jew xibtala minn biħalla qed naħtu l-asbal. Min għandu salib jew xi donna, jisbalja fl-isbarra nitfaw. Barra nġi jaħdem għaw Malta, biċċiċ inħalsu nisruttaw. ħafna jara jitravu ġojnu, ġaħan dejjem ferħanu rebbieħ. Mhux li kien fleru tagħna niftakru, kien ix-xieħ tajjeb li nżommu fih. Nafu li ħadd ma jistalina, farka tikkat fil-Mediterran. Lum il-tajjeb kif nerġgħu niskopru, bekk inkunu għamilna gwadan. Meta rridu ta' nisruħna nġibu, tista' tajt għandna 100,000 difett, imma tajjeb li f'moħħna nżommu. Ebda poplu mu perfett, Veru, imma